Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern irid li Malta tkun ċentru għall-innovazzjoni Ewropea fil-qasam tas-semiconductors u għal dan fit-tmiem żjara fil-fabbrika ST Microelectronics li tħaddem mal-1800 persuna u Dr. Abela jirrimarka li l-pajjiż għandu l-ingredjenti kollha biex isir ċentru tal-innovazzjoni u t-teknoloġija Ewropea fis-settur tas-semiconductors. Semma li f'din il-fabbrika għaddejjin proġetti pilota l-apparat diġitali u robotiku ġdid favur teknoloġija awtomatizzata fl-industrija 4.0. Il-proġett huwa parti minn kullana ta' proġetti Ewropej taħt il-programm Important Projects of Common European Interests (IPCEI) li qed iwassal għal proġetti ta' riċerka u żvilupp fuq l-aktar teknoloġija avvanzata fid-dinja. Fil-fatt fl-impjant ta' ST f'Ħalkirkop qed jiġu żviluppati prodotti teknoloġiċi innovattivi bilan li jitjieb l-operat tal-kumpanija fil-manifattura tal-microchips. Flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri, Dr. Abela ra x-xogħol għaddej dwar teknoloġija state of the art li tindirizza l-testjar u l-pakkeġjar ta' ċipep diġitali għal vetturi u industri fost oħrajn. Dan flimkien ma' teknoloġija avvanzata marbuta mal-manifattura awtomatizzata mħadma bl-intelligenza artifiċjali. Għal Prim Ministru Abela dak li qed iseħħ f'din il-fabbrika huwa l-mod ta' kif l-ekonomija tista' tkun immodernizzata u jinħolqu impjiegi ta' kwalità fl-aktar setturi ta' teknoloġija avvanzata. U għannota l-impenn tal-kumpanija rifless fl-investiment li għaddej f'dan l-impjant bl-appoġġ tal-Malta Enterprise u Indis. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta mhix qed tkun passiva u ssegwi dak li qed jiġri fl-industrija marbuta mas-semiconductors iżda minflok qed wassal vuċi fuq livelli Ewropej biex tkompli tissaħħaħ il-kompetittività industrijali u l-innovazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Ministru Xkembri qal li ftit jiem ilu biss kien iffirmat ftehim fil-prinċipju bejn il-Malta Enterprise u l-IMEC li ddeskrivija bħala ħabb internazzjonali fin-nano electronics u teknoloġiji diġitali u qal li dan il-ftehim juri kemm il-Gvern qed jaħdem sabiex jinħolqu diversi opportunitajiet għal din l-industrija. Il-Ministru għall-Ekonomija qal li l-industrija tas-semiconductors timpjega aktar minn 8% tas-settur tal-manifattura u tikkontribwixxi aktar minn 15% tal-esportazzjoni kollha ta' Malta. Il-Ministru Xkembri qal li minkejja li Malta hija l-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea għandha waħda mill-akbar siti fil-manifattura tas-semiconductors bi klijenti fl-industri tal-awtomobilizzazzjoni u l-komunikazzjoni.